Wara li fl-aħħar sigħat diversi persuni kritikaw lil Partit Laburista u l-midja tiegħu li jażlu li jagħmlu ballun politiku mill-isfidi li jiffaċċjaw dawk li jkollhom bżonn it-trattament tal-IVF, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella biex il-pis finanzjarju jitneħħa minn fuq il-koppji li jagħmlu użu mill-IVF. Il-flus dejjem għandek priorità fejn tpoġġihom, dejjem tittażel fejn tpoġġihom, però tista' tażel li ma tpoġġihomx fil-korruzzjoni, tista' tażel li ma tihomx 5,000 kuljum lil Kiċ Kembri u tihom il dawn il-koppji illi jekk qegħdin nemmnu, tant nemmnu li għandna ngħinuhom illi tajnihom is-servizz b'xejn. Allura rridu nemmnu wkoll il-mediċina li hawn min tiġi 3,000 kull cycle, hawn min tiġi 4,000 jew 5,000 kull cycle, irid ukoll tkun b'xejn għaliex inkella jekk ma nifhmux minn xi jgħaddu daw il-koppji. Għal-inqas milli jgħidu li huma u m'għandix dubju li tqajt ma' numru ta' koppji fil-ġimgħat li għaddew. Diffikultà biex jaslu sem, aħseb wara biex jgħaddu minna, u allura ejjew innaħħulhom il-pis finanzjarju hemm min nefaq 15 u 20,000 euro. Fl-aħħar jiem f'attentat biex jirbħu punti politiċi, il-midja Laburista qalet li s-servizz tal-IVF hu kompletament b'xejn. Komment li fil-Ġimgħa Internazzjonali tal-Għarfien dwar il-problemi tal-infertilità weġġa lil dawk li għaddew jew għadhom għaddejjin minn dan il-proċess. Ta' meta mediċini li jiswew l-aktar fejn jidħol l-IVF jitħallsu mill-koppja u mhux mill-gvern, barra minn hekk it-trattament jista' jiġi jiswa l-eluf ta' euro. Fl-aħħar jiem, persuna li tkellmet ma' Net News spjegat l ġieħ li għaddu minnu koppji li jkollhom bżonn jagħmlu dan it-trattament. Fil-fatt, l-ewwel ħaġa li jgħidulek qabel tibda l-proċess u li trid tonfoq mill-anqas 2,000 euro minn barra 2,000 euro oħra fi proċessi privati. Min-naħa tiegħu matul is-sessjoni tal-ħamis ta' nitkellmu flimkien, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li gvern ġdid immexxi minnu jara li l-mediċina għat-trattament brabta mal-proċess tal-IVF ikun b'xejn għal kulħadd. Din id-dikjarazzjoni ntlaqat tajjeb minn dawk li għaddew jew għadhom għaddejjin minn dan il-proċess bil-Partit Laburista u l-midja tiegħu jippruvaw joħolqu id-dubji dwar kemm din il-proposta fil-fatt tista' tgħin lil ħafna koppji Maltin u Għawġin.